Malta għandha fost l-ogħla rati ta' impjieg fost il-gradwati ta' livell terzjarju. Dan joħroġ minn rapport tal-Kummissjoni Ewropea intitolat Malta's Country Report Feedback in the Education and Training Monitor 2024. Hawnhekk jirriżulta kif ir-rata ta' Malta hija aktar minn 96% waqt li rata medja fl-Unjoni Ewropea hija kważi 88%. Stqarrija mill-Ministeru għall-Edukazzjoni qalet li din tirrifletti l-effettività tas-sistema edukattiva fil-preparazzjoni tal-istudenti għas-suq tax-xogħol. Mir-rapport ħareġ ukoll li pajjiżna għamel progress sinifikanti fil-kisba ta' kwalifiki terzjarji. Ir-rapport li għamel enfasi dwar l-importanza tal-Istrateġija Nazzjonali għall-Edukazzjoni sal-2030 li tagħti priorità lil benesseri tal-istudenti u tal-edukaturi jindika żieda fil-parteċipazzjoni fl-edukazzjoni fl-età bikrija wara l-ftuħ ta' 38 Child Care Center ġdid fl-aħħar sentejn. Ingħataw wkoll rikonoxximent lill-impenn Malti lejn is-sostenibilità bl-edukaturi ingħataw taħriġ immirat biex jintegraw is-sostenibilità ambjentali fit-tagħlim tagħhom waqt li saret riflessjoni tal-progress nazzjonali u rikonoxximent tax-xogħol li qatt irid isir biex jitjiebu riżultati edukattivi. L-istqarrija temmet tgħid li l-Ministeru jibqa' impenjat biex jindirizza dawn l-isfidi u jiżgura li l-istudenti kollha jkollhom l-opportunità jilħqu il-potenzjal sħiħ tagħhom.